Fil-Partit Nazzjonalista hemm qasma ċara din id-darba anke dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ta' pajjiżna. Dan hekk kif il-fera estremista nazzjonalista li tinkludi lil Jason Azzopardi, Carola Aquilina, David Casa u Roberta Mezzola ferħu bis-sentenza li tat il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea ta' tlieta kontra Malta. Min-naħa l-oħra Elix Borg, id-deputat nazzjonalista mill-fazzjoni tal-ex kap Adrian Delija għal ċaru tont li qabel mal-programm u l-ġiet li rnexxielu joħloq li minnu gawda kulħadd, inkluż fil-pandemija fejn ġew salvati eluf ta' impjiegi u anke fi proġetti ta' fejda bħal dak ta' Puttino Cares jew tal-Hospice Malta. Meta fl-aħħar jiem ħasem fuq il-podcast ta' Kalbonaċi, Elix Borg tenna li hu kieku isaħħu iżjed. Nemmen illi illum nafu ġara bil-beħ tal-passaporti sar ċertu ġid, anzi jiena irrid nara li fejn sar tajjeb fil-beħ tal-passaporti inkabbar fuqu. Barra il-bini tal-Parlament it-tlieta fil-għaxija iżda numru ta' deputati ma qablux ma' dan, fosthom id-deputat nazzjonalista Darin Karabot li ddefenda l-aġir tal-esponenti estremisti nazzjonalista li llum tmexxi lill-Partit Nazzjonalista u lil Bernard Grech minn imnieħru meta mistoqsi x'jaħseb dwar kif ferħu bid-deċiżjoni tal-qorti fosthom Roberta Mezzola, Karabot wieġeb hekk. Qiegħed tikkwotom ħażin u jekk għandek kwota dak li qalu. Minnaħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo ta' 6 PM li fl-aħħar jimħabbar li mhux se jikkontesta l-elezzjoni li jmiss mar kontra l-establishment u qal li m'hemm xejn biex tifraħ b'affarijiet bħal dawn. Taqbel hemm li kienet xi ħaġa li ta' min jifraħ fuqha. Jien ma nifraħ b'xejn f'dal-affarijiet. Numru ta' deputati oħrajn nazzjonalisti ħarbu milli jwieġbu. Taqbel ma' reazzjonijiet ta' Jason Azzopardi Carola Aquilina fost l-oħrajn dwar is-sentenza kontra Malta ta' programm li tagħna ġid kbir. Irrid nidħol daqsxejn hawnhekk jiena nkellmek meta jkolli iktar informazzjoni. Sansitra, id-deputat nazzjonalista Justin Schembri għalinna li mhux se jwieġibna. Taqbel ma' reazzjonijiet ta' esponenti li ferħu wara d-deċiżjoni ta' dalodu. Diġà wieġibtek li lilkom minix san wieġibkom qabel ma tirtiraw il-gideb illi gdibtu fil-konfront tiegħi.